Filwaqt li n-nefqa soċjali komplet tiżdied minn sena għal sena, id-dipendenza fuq il-benefiċċji soċjali fl-aħħar 8 snin naqset drastikament. Statistika mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika uriet kif filwaqt li s-sena l-oħra in-nefqa soċjali qabżet il-biljun euro, id-dipendenza soċjali mill-2013 sas-sena l-oħra rat tnaqqis ta' iżjed minn nofs. Dan hekk kif fl-2013 9,241 ruħ kienu jgawdu mill-għajnuna soċjali tal-Gvern, filwaqt li sas-sena l-oħra dawn naqsu għal 4,598 ruħ. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Ġustizzja Soċjali Mark Musu spjega kif iż-żieda fil-benefiċċji soċjali hija attribwita għal żieda fl-ammont moti f'benefiċċji differenti u l-introduzzjoni ta' għajnuni ġodda. Dan fil-waqt li kien hemm tnaqqis konsistenti f'dawk li jiddependu fuq l-assistenza soċjali. Iż-żieda ta' kważi 79 miljun euro f'infiq fuq il-benefiċċji soċjali fl-2020 kienet attribwita prinċipalment għal żieda li kien hemm fil-pensjonijiet u l-benefiċċji kontributorji. U allura hawnhekk b'mod partikolari iż-żieda fil-pensjonijiet tal-irtirar u l-pensjoni tar-romol. Kellok ukoll żidiet f'benefiċċji oħrajn permezz ta' miżuri oħrajn li ddaħlu, żidiet fiċ-Children's Allowance, żidiet fl-in-work benefit, żidiet fl-għajnuna supplementari, ġifieri hawnhekk ukoll kien hemm żidiet fin-nefqa. Ġie notat ukoll kif il-benefiċjarji ta' tnaqqis gradwali tal-benefiċċju tal-qatt żdied minn 588 ruħ fl-2014 għal iżjed minn 2000 ruħ is-sena l-oħra. Statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali għall-Istatistika turi kif in-nefqa fuq il-benefiċċji soċjali qabżet il-biljun euro u kienet 79 miljun euro aktar mis-sena ta' qabel. L-istatistika komplet turi kif in-nefqa fuq benefiċċji kontributorji bħal pensjonijiet kienet tammonta għal ftit aktar minn 78 miljun euro, b'14 miljun u nofs euro minnhom kienu allokati għal benefiċċji marbuta mal-imxija. Iż-żieda annwali fil-pensjonijiet tidher ukoll fl-istatistika b'żieda ta' 8.3% fuq in-nefqa tal-Gvern fil-benefiċċji kontributorji. Il-Ministru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon stqarr kif din hija prova ċara li r-riċetta ta' dan il-Gvern xprunata mir-ruħ soċjali tiegħu f'dan il-qasam qed tkun ta' suċċess. Illum aktar minn qatt qabel nistgħu nitkellmu b'wiċċna minn quddiem mhux biss li għamilna nefqa rekord, imma li konna hemm għan-nies. Il-fiduċja li tawna n-nies aħna żammejna kelmtna u tajniha lura. Illi n-nefqa fuq is-soċjal qatt miżejda. Illi tagħti iktar drittijiet huma importanti. Illi ddaħħal benefiċċji ġodda kif għamilna huwa importanti.